Into the Future Socio-Economic or Security Challenges for Malta. Dan hu l-isem tal-ksejjeb li kien ippubblikat mit-Today Public Policy Institute, istitut li huwa indipendenti. Dan il-ktieb fih tmien rapporti minn tmien professjonisti. Fl-ewwel rapport ta' Father Peter Saracino Nglot jiġu diskussa l-opportunitajiet li Malta għandha permezz tal-internet. Filwaqt li fit-tieni rapport Joe Tabone jitratta l-ġlieda kontra reati kriminali fuq l-internet. It-tielet u r-raba' rapport jitrattaw l-irwol tal-mara fis-soċjetà. Claire Vassallo titratta fuq livell Ewropew, filwaqt li Marlene Mizzi teżamina jekk l-introduzzjoni ta' kwoti f'pożizzjonijiet għolja jew politiċi hijiex verament soluzzjoni għan-nuqqas ta' parteċipazzjoni tan-nisa. Stephen Kalleja kiteb rapport relevanti ħafna żminijiet tal-lum fuq l-isfidi u l-opportunitajiet ta' Malta wara riżoluzzjonijiet fil-pajjiżi Arab. George De Bono għamel rapport fuq il-bżonn li Malta jkollha servizz effiċjenti ta' trasport mill-portijiet biex ittaf il-problemi ta' traffiku f'pajjiżna. Petra Bianchi fir-rapport tagħha titkellem dwar il-ħtieġa li Malta ma tibqax titratta l-kwistjonijiet ambjentali bħala kwistjonijiet separati mill-iżvilupp soċjo-ekonomiku tal-pajjiż. U Sina Buġejja tanalizza l-importanza l-ekonomija Maltija li nżommu l-fertilità tan-nisa għolja fl-istess waqt li nħeġġuhom jipparteċipaw aktar fid-dinja tax-xogħol. Għas-sena li ġejja l-Istitut ser jippubblika 4 rapporti oħra fuq is-civil partnerships, fuq il-Kostituzzjoni f'pajjiżna, fuq il-problema tal-imparzjalità tax-xandir f'Malta, kif ukoll fuq il-mobilità fl-ibliet.